Iċċelebra magħna t-twelid ta' Ġesu Bambin lejlet u nhar il-milied fil-Katedral ta' San Pawl fl-Imdina. Fil-11:15 filgħaxija jibda l-kant ta' għanijiet tal-milied, il-priedka tat-tifel u wara l-Arċisqof Charles Scicluna imexxi l-quddiesa ta' nofs il-lejl. Dakinhar tal-milied, il-quddiesa tibda fid-9:09 ta' filgħodu. Nawguralkom li l-ħlewwa tal-Bambin Ġesu iddawwal il-ħajja tagħkom. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispirtu Santu. Amen. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Il-pjan ta' Alla huwa pjan maħdum kif ngħidu bit-silla, ippreparat biex jibqa' jwassal l-aħbar it-tajba tas-salvazzjoni lil kulħadd. U għalhekk illum naraw fil-pjan ta' Alla is-sem ta' Ġwanni l-Battista li jipprepara it-triq għall-mulej. Aħna wkoll ikollna min jgħinna biex nippreparaw it-triq tal-mulej. Allura d-domanda lilna hija din: kemm nagħtu każ ħalli verament nkunu ppreparati fil-laqgħa tagħna mal-mulej. Poġġu fuq l-artal tal-mulej l-intenzjonijiet tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti
li jena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-klim, bl-emil u billi ħallejt dmirijieti. Tija tiegħi, bl-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marja Dejjem Verġni, l-anġlu l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Eħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-nubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, issa li riesqa l-festa ta' twelid ta' ibnek bħala bniedem, aħna għaddejja tiegħek bla ma jistħoq ilna, nitolbuk li jħenna lina l-verb tiegħek li oġbu jsir bniedem minn Marija Verġni u għammar fostna. Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Malakija. Dan jgħid il-mulej Alla, araw, jien se nibgħat il-messaġġier tiegħi biex iħejji t-triq qudiemi u minnu fih jidħol fit-tempju tiegħu is-sit li intom qegħdin tfittxu. U l-anġlu tal-patt li intom tixtiequ, arawh, ġej, jgħid il-mulej tal-eżerċiti. Ma min se jissapporti l-jum tal-miġja tiegħu? U minnu li se jwieqaf meta jidher? Għax hu bħal nar ta' wieħed li jsaffi u bħal sapun tal-ħassiela u joqgħod isaffi u jnaddaf il-fidda u jnaddaf l-uliet levi u jsaffihom bħad-deheb u l-fidda u huma jsiru għall-mulej nies li jagħmlu l-offerta bis-sewwa. U tibda toġob lill-mulej l-offerta ta' Ġuda u ta' Ġerusalemm bħal dari, bħal fis-snin li mogħdija. Ara, jiena nibgħatilkom l-Elija l-profeta qabel ma jasal jum il-mulej u jum il-biża' u jdawwar qalb il-missirijiet lejn l-uliedhom u qalb l-ulied lejn missirijiethom li ma niġix naħbad għall-art u nħallija tinqered. Il-kelma tal-mulej. Inraddu ħajr lil Alla. Erfgħu raskom għax il-fidwa tagħkom hi fil-qrib. Flimkien. Erfgħu raskom għax il-fidwa tagħkom hi fil-qrib. Triqatek, mulej, għarrafni. Il-modijiet tiegħek għallimni. Mexxini fis-sewwa tiegħek u għallimni għax inti Alla tas-salvazzjoni tiegħi. Erfgħu raskom għax il-fidwa tagħkom hi fil-qrib. Tajjeb u sewwa l-mulej għalhekk juri triqtu lil-ħatja. Imexxi l-imsejkna fis-sewwa, jgħallem lill-fqajrin it-triq tiegħu. Flimkien? Erfgħu raskom għax il-fidwa tagħkom hi fil-qrib. Il-modijiet tal-mulej kollhom tiba u fedeltà għal min iħares il-patt u l-liġijiet tiegħu. Mitħla il-mulej ta' dawk li jibżgħu minnu lilhom jarraf il-patt tiegħu. Flimkien? Erfgħu raskom għax il-fidwa tagħkom hi fil-qrib. Emanuel, Sultan tagħna li tajtna l-liġi, ejja u salvana, mulej Alla tagħna. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Luqa. Glorja lilek, mulej.
F'dak iż-żmien Eliżabetta għal ilha iż-żmien biex teħles u kellha tifel. Il-ġirien u qrabata semgħu li l-mulej wera ħniena kbira magħha u marru jifirħu magħha. Meta mbagħad fit-8 jum ġew biex jagħmlu iċ-ċirkonċiżjoni lit-tifel, ridu jsemmuh Zakkarija għal missieru. Imma qabżet ommu u qalet le, iżda Ġwanni ikun jismu. Qalula ma hemm ħadd li jismu hekk fost qrabatek. Imbagħad bdew jistaqsu bis-sinjali lill-missieru x'ried isemmih. U hu talabhom xi ħaġa fuq x'jikteb u kiteb hekk. Ismu huwa Ġwanni. Kulħadd baqa' mistaġeb. Dak il-ħin stess Zakkarija infetaħlu fommu, il-sienu nħall u beda jitkellem u jfaħħar lil Alla. U l-ġirien tagħhom ilkoll qabadhom il-biża' u bdew ixandru dawn il-ġrajiet kollha mal-għolijiet tal-ludija. U kull min kien jismagħhom kien iżommhom f'qalbu u jgħid mela x'għad ikun dan it-tifel. U tassew id il-mulej kienet miegħu. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Aġralkom li kunt tfittex xi ħaġa u bħal donnu ma tafx fejna u mbagħad issiba taħt ħalqek, issiba hemm ma' ġenbek u tgħid imma din kif ma rajtiex, imma din kif ħarbitli. L-aljenazzjoni. Aħna nkunu aljenati minn dak li qegħdin nippruvaw nagħmlu. Imma tant ħsibijiet jiġru bina li mbagħad ifixkluna milli nagħmlu dak li hu sewwa u f'postu. Alla l-imbierek ħejja l-pjan. U l-pjan ħejjih il-mument li l-bniedem iċċappas bid-dnub tas-supervja. Aħna għandna l-ġrajja fil-ktieb tal-Ġenesi. Imma mbagħad hemm il-weda wara d-dnub alla l-imbierek wieħed il-bniedem l-Adam u Eva li se jkun hemm mara li tisħaq bl-arqub ras is-serb. U minna jitwieled is-Salvatur. U l-profeti matul is-snin komplew jisħqu fuq din il-ġrajja li Alla l-imbierek qiegħed jippjana għas-salvazzjoni. Illum għandna lil Malakija hawnhekk ara, il-profeta dan ngħidulu wieħed mill-profeta żgħar. Araw qed jgħid Malakija, jien se nibgħat il-messaġġer tiegħi biex iħejji t-triq qudiemi u minnu fih jidħol fit-tempju tiegħu is-sit li intom qegħdin tfittxu, l-anġlu tal-patt li intom tixtiequ. Arawh, ġej jgħid il-mulej tal-eżerċiti. U jħejjina. Imma jista' jiġrilna kif għedt fil-bidu li naljenaw rasna. U meta naljenaw rasna ma nindunawx, ma nirrealizzawx li dak li qegħdin infittxu qiegħed hemm fejna. U jasal il-mument ta' Ġwanni l-Battista, il-prekursur tal-mulej. Dak li ġie qabel il-mulej biex iħejjilu triqatu. U kellu jitwieled minn Eliżabetta, mara bil-kriterji u bil-kejl ta' dak iż-żmien kienet anzjana biex ikollha tarbija. Imma l-Alla xejn impossibbli. U twielet din it-tarbija twieldet u rridu jsemmuha. Ma ninsewx li Zakkarija imħabba dak li kien ġralu qabel ma kienx qiegħed jitkellem. Ma setax jitkellem. U għalhekk Eliżabetta indaħlet
għax ngħiduha kif inhi. It-tradizzjoni kienet tgħid li l-missier għandu jipproponi u jwassal it-tarbija biex tiġi imsemmija. Imma f'dan il-każ billi Zakkarija kien ma jistax jitkellem, allura ħadet ir-riedni f'idejha Eliżabetta u qalet ismu jkun Ġwanni. U hawnhekk bdiet il-kontroversja. Għaliex dak iż-żmien ukoll kienet it-tradizzjoni li jsemmu jew għal familjari u allura jew għal missier it-tarbija. U għalhekk qalu bdew jgħidu dan kif se semmih Ġwanni li jfisser Alla ħanin, Johannes, Alla li jħenn. Imma dak kien l-isem. U għalhekk daru fuq Zakkarija anke jekk ma kienx jista' jitkellem biex jaraw x'se jgħidilhom u talabhom il-karta ta' dak iż-żmien u xi ħaġa biex jikteb. U kiteb ismu huwa Ġwanni, Johannen, Alla ħanin, Alla li jħenn. U allura dan il-pjan kollu ta' Alla l-imbierek laħaq il-quċċata tiegħu fit-twelid ta' Ġwanni l-Battista, Alla ħanin li qiegħed iħejji t-triq għal ibnu Ġesu, imbagħad Ġesu li jitwielet minn Marija u jasal biex iktar il-qudiem jitgħammed minn Ġwanni u jibda l-appostolat tiegħu, jibda l-ħidma tiegħu. Dan hu l-pjan li fassal Alla l-bniedem. Pjan li qiegħed hemm li nafuh ma ħafna drabi aljenati minnu. Ġesu ġie qiegħed fostna, nafu l-pjan tal-Alla, imma ma nirrealizzawx li hu qiegħed magħna. Il-ħniena tal-Alla Alla ħanin li jrid iwasslilna l-Messija mhux wassalulna darba u daqshekk, ma jibqa' jwassalulna fl-istorja ta' kull wieħed u waħda minna. Imma kemm qed narfuh, kemm qegħdin lesti għalih, kemm ippreparati biex niltaqgħu miegħu, biex nifhmuh, biex nifhmu li hu t-triq, il-verità u l-ħajja, dan hu s-Salvatur. Ejjew għalhekk dan il-miliet b'qalbna aktar miftuħna, moħħna wkoll aktar lest li jilqa' il-Ġesu ħalli narfuh u tassew nikbru miegħu fih u bih għax hu s-Salvatur. Issa laħwa li smajna din il-kelma, kelma li tħeġġiġna biex narfu minnu Ġesu f'ħajjitna, nifmu l-pjan ta' Alla li lest li jagħtina Salvatur f'kull wieħed u waħda minna, ejjew inresqu t-talb u x-xewqat tagħna għall-Knisja biex tibqa' twassal din l-aħbar it-tajba lil kulħadd tarraf li s-Salvatur qiegħed fostna bit-tagħlim bil-qawwa tal-imħabba tiegħu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għall-mexxejja tal-ġnus biex jifhmu li dan hu l-pjan tas-salvazzjoni vera, li nilqgħu l-imħabba li ġejja minn Alla b'ġustizzja biħniena. Dan hu l-pjan għal paċi u l-ġustizzja fid-dinja. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal kull min hu għaddej minn mumenti diffiċli fil-ħajja biex jiltaqgħu ma' Ġesu s-Salvatur, ma' Ġesu il-ħellies, biex jarfu li huwa magħhom, biex jarfu li hu qiegħed imexxihom, biex jifhmu li għalihom ukoll huwa Ġesu Salvatur. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal l-eżis tagħna mejtin biex issa li għaddew minn din il-ħajja l-ħajja ta' dejjem huma jgawdu l-Ġesu Salvatur fid-dawl ta' dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għalina l-koll mulej biex ma nħallux l-aljenazzjonijiet tal-ħajja inissuna l-pjan tiegħek, ibeduna mis-Salvatur Ġesu u għalhekk nintilfu. Ħallina narfu li Ġesu huwa t-triq ta' ħajjitna.
نطلبه. اسمعنا نطلبوك مولاي. مولاي جسو انت اللي انت السلفاتور تانا، خلينا نلتقوا مياك عليش انت بس تستا تعطينا الحياة فيرا، انت اللي تعيش بالسلطان على ديم تديم. آمين. نطالبو خوتي بجدان الساغريفيتشيو تانا يكون يوجو بالله المسير اللي يستا كلش. يلقى المولاي من ايديك الساغريفيتشيو على التفهير والجلوريا تا اسمه، على احتياجيات تاعنا وتا كنيسة مقدسة كلها تياو. إلقى مولاي بخلت بطية سخيخة دين l'offerta اللي بيها ناتوك إيبا بيرفتا مش نتشلبراو بفيمة صافية التوليد تالفديتانا في الدنيا بكريستو سيدنا. آمين. المولاي معكم، ومياك وكل نرفع قلوبنا الفوق، نرفعهم لين المولاي. نجو خير المولاي اللطانا اكسوا وشيرا سوا وشيرا تساو مولاي مسير قديس alla تديم لتشتا كلش طيب وتجيد السالفاتسيوني تانا لديم وكل ممكن نرد لك خير بكريستو سيدنا. ليلو حبروا البروفيتي كلها في الشندير تاعهم، لهم فرج نستنيتو بالأكبر وزة، جواني حبروا بتفكير متى قرب وريح متى وصل، وقيت ياتينا اللي بالفرخ نتخياو المستيرو تتولد تياو باش يسيبنا نسرو ونطلبو ونتناو في التفخير تياو. عليك مالانجلي والاركانجلي والقطايات كلها تالسما انتنو لنو تالجلوريا تياك احنا ونيدو بلايدا. قديس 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 مولاي الله تلزجتي السماويت والارض ممليه بالجلوريا تياك. اوسانا فلولي تسماويت امبيرك من جاي في اسم المولاي. اوسانا فلولي تسماويت. قديس تساوينت مولاي تلاين تقول قدوسية قدس عليك نطلبوك داون لوفرتي بالبركة تالسبيرتو تياك باش يصيروا علينا الجسم والدم تسيدنا جسو كريستو لمتى كين ساريناتا باش من رايخ باتي حال خبز ردلك الهاير بيرك أسا تاهل الدشيب لتيو وقال خودوا كولوا الكل من دان أجدان وجسمي ليناتا عليكم. Ecco koll wara l-ikla ħal-kalċ reġarat il-ħajr taħ lid-disċipli tiegħu u qal ħudu wixorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi.
Dan hu il-misteru tal-fidi tagħna. Kull darba li niklu dal-ħobs u nixorbu dal-kalċi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej sa ma tiġi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Leon, mal-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joe li qed jgħinu, l-Isqof Anton u mal-Ministri u l-poplu tiegħek kollu. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien l-eżiż tagħna. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġini Mqazza l-Omtalla Marija, San Giuseppe l-Apostli, San George Preka, San Ġwan Battista, il-Bejati Maltin u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla, missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Imqanqlin mill-kelma tal-Alla li Alla jieħu ħsiebna għandu l-pjan tas-salvazzjoni għalina, aħna ma nwarbux wiċċna minnu għax nemnu li hu missierna u jrid jenna ngħixu fil-pjan tiegħu. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-min u ħati għalina. U daħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek, il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek, inħallilkom islim, natikom islim tiegħi, tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li intrid fiha, intrid tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Insellmu u nagħtu l-paċi l-xulxin l-aħwa. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf Talla danu li neħħi dnubiet tad-dinja ħen jinaħna li mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jissoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda għid kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment,
nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Issa li tqarbilna bl-ikel tas-sema fil-ħnina tiegħek mulejjatina s-sliem biex bl-imsiebaħ mixowla f'idejna nistennew u nilqgħu kif jixraq lil-ibnek il-għażiż li ġej fostna li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Berikna Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Nejxu dejjem fl-imħabba u l-paċ ta' Kristu. Roddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Iċċelebra magħna it-twelid ta' Ġesu Bambin lejlet u nhar il-milied fil-Katedral ta' San Pawl fl-Imdina. Fil-11:15 filgħaxija jibda l-kant ta' għanijiet tal-milied, il-priedka tat-tifel u wara l-Arċisqof Charles Xikluna imexxi l-quddiesa ta' nofs il-lejl. Dakinhar tal-milied, il-quddiesa tibda fid-9:09 ta' filgħodu. Nawguralkom li l-ħlewwa tal-Bambin Ġesu iddawwal il-ħajja tagħkom. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna isma' tal-tagħna ħlesejna u iqaf magħna, glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma' tal-tagħna. Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna ħarisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-irwieħ kollha u għejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru tal-fereħ. Meta l-Anġlu Gabriel ħabbar lil Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, jekk li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma nafru l-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek,
imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma tal-tana. Ġesu li twilet għalina u rrit ikun bnidem bħalna. O Ġesu aħfrinna d-dubitna, ħarisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erbeħ kollha u wejn il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tieni misteru tal-ferħ, meta Sitna Marija marret iżżur il-qaribta Santa Elisabetta. Sirna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, jekk li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubitna bħalma nafru li minnu ħati għalina u ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja minn. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulejmijak imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulejmijak imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma tal-tana. Ġesu li twilet għalina u li tikun bnidem bħalna.
O Ġesu اغفر لنا ذنوبيتنا ħarisna min nar tal-infern ħul ġenna l-erweħ kollha u wejn il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tielet misteru tal-ferħ meta Sidna Ġesu Kristu twieled fil-art ta' Betlem. Sirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun titint kif is-semek da fl-art. ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima u lina li inti omna, għalik jisma tal-btana Ġesu, li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrilna dnubietna, ħarisna min nar tal-infern, ħul ġenna l-erweħ kollha wejn il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-raba misteru tal-ferħ meta Sidna Marija ippreżentat lil bina Ġesu fit-tempju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li titint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma nafru l-min hu ħati għalina u daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija għal-mulejmija. Imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija għal-mulejmijak. Imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija għal-mulejmijak. Imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija għal-mulejmijak. Imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria al-Missier u l-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma tal-tana Ġesu, li twilet għalina u rrit ikun bnidem bħanna. O Ġesu, aħfrinna dnubitna, ħarisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erweħ kolla u għejn il-dawk l-aktar li għandhom bżon tal-ħnina tijek. Il-ħames u l-axar misteru tal-ferħ, meta sitna Marija tilfet il-bina Ġesu wara 3 ijiem sabitu fit-tempju jiddiskuti mad-dutturi. Missierna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, jekuli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubitna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulejmija kimbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulejmijak imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt Slima tagħna. lik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria al-Missier u l-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma tal-tana Ġesu, li twilet għalina u rrit ikun bnidem bħanna. O Ġesu, aħfrinna dnubitna, ħarisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erweħ kolla u għejn il-dawk l-aktar li għandhom bżon tal-ħnina tijek. Slima lik Sultana, om tal-ħnina, ħajja ħlewa u tamatana. Slima lik li l-ek najtu, għalli xaħna t-turufnati u li teva, li l-ek nitnidu.
aħna li nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ, ejja mela avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek o ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa u għal-bżonnijiet tiegħu missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli titint kif fis-semek da fl-art. خبزنا ذاك اليوم أتينا اللوم أغفرنا ذنوبنا بحال نغفر للمنوهات علينا لا تدخلنيش في التجريب استهلسنا من الدنيا Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة ماريا أم الله اطلب علينا مدنبين إسا وفي السيئة الموتانا Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. كيف كان من البدو إسا وديم ويبقى على ديم تديم أمين Għall-erwieħ tal-Purgatorju għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem الدول تديم يدريله jistrieħu fis-slim. أمين Mulej ħniena, مولاي هنينا Kristu ħniena, كريستو هنينا mulej ħniena, مولاي هنينا Kristu smana, كريستو اسمعنا Kristu il-qatt tal-btana, كريستو القتل بتاعنا Missier eternalla, هن علينا Iben Alla li fdejt id-dinja, هن علينا Spiritu Santu Alla, هن علينا Trinità qaddisa Alla wieħed, هن علينا imqazza Marija, اطلب علينا imqazza Alla, اطلب qazza علينا xebba ta' xbejbiet, اطلب علينا Om ta' Kristu, اطلب علينا Om il-Knisja, اطلب علينا Om tal-ħniena, اطلب علينا Om tal-grazzja Talla, اطلب علينا Om muxebba, اطلب علينا Om it-tama, اطلب علينا Om li żjed safja, اطلب علينا Om li żjed nadifa, اطلب علينا Om bla teba, اطلب علينا Om li tistħoq l-imħabba, اطلب علينا Om tal-aġe, اطلب علينا Om tal-parir it-tajjeb, اطلب علينا Om ta' min ħalaqna, اطلب علينا Om ta' min salvana, اطلب علينا xebba kollok aqal, اطلب علينا xebba li tistħoq kull qima, اطلب علينا xebba li tistħoq kull foħrija, اطلب علينا xebba kollok seta, اطلب علينا xebba kollok ħniena, اطلب علينا xebba dejjem marbuta malla, اطلب علينا mera tal-qdusija, اطلب علينا tron tal-erf, اطلب علينا bidu tal-ferħ tagħna, اطلب علينا amara tal-Ispirtu Santu, اطلب علينا amara ta' kull grazzja, اطلب علينا amara ta' kull tiba, اطلب علينا warda mistika, اطلب علينا torri ta' David, اطلب علينا torri ta' lavorju, اطلب علينا dar ta' deb, اطلب علينا arka tar-rab tal-ġdida, اطلب علينا bib tas-sema, اطلب علينا kewba ta' filodu, اطلب علينا saħħa tal-morda, اطلب علينا ken tal-midinbin, اطلب علينا faraġ tal-migranti, اطلب علينا faraġ tal-imniktin, اطلب علينا għajnuna tal-insara, اطلب علينا sultana tal-anġli, اطلب علينا sultana tal-patriarki, اطلب علينا sultana tal-profeti, اطلب علينا sultana tal-apostli, اطلب علينا sultana tal-martri, اطلب علينا sultana tal-konfessuri, اطلب علينا sultana tal-verġni, اطلب علينا sultana tal-qaddisin kollha, اطلب علينا sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, اطلب علينا sultana mtella s-sema, اطلب علينا sultana tal-Rużarju اطلب mqaddes, علينا sultana tal-familja, اطلب علينا sultana tal-paċi, اطلب علينا ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, اغفرنا نطلبوك مولاي ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, اسمعنا نطلبوك مولاي ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, هن علينا tlop għalina qaddisom Alla, biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. għatilina għaddija tiegħek mulej Alla nitolbuk, li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u fil-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġini, inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Sammik l-Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Slim għalik ħarris tal-feddej, warus tal-Verġni Marija,
ليلك alla fdalek للابنو فيك ماريا قادت الفدوتشيا تخا ميك كريستو تروم بحال راجل أدولت ومقدس جوزيبي كن مصير لينا وكل ومشينا في الطريق الخية أقلنا الجراتسيا الخنينة والكوراج وحرسنا من كل داني آمين. سان جوزيب Itlob alina, San Bastian Martri itlob alina, Santo Rocco itlob alina, San Paul Bissirna itlob alina, San Publio itlob alina, San George Preca itlob alina, Beato Nazio Falzon itlob alina, Beata Adeodata Pisani itlob alina. Intom addisin protetturi tana. Itolbu l-Alla lina. O Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb, ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu, veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbirom Talla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe arus kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.